Huma bosta li fl-aħħar xhur li semgħu jew saħansitra użaw injezzjoni partikolari li fiha l-ingredjent semaglutide sabiex jitilfu l-pis tagħhom. Fil-biċċa l-kbira din il-mediċina tiġi preskritta lil nies bid-dijabete tat-tieni tip li jitħabtu mhux ftit biex iżommu l-aħjar livelli ta' zokkor fid-demm. Fl-aħħar xhur bosta paġni soċjali madwar id-dinja tellew intervisti ta' nies u personalitajiet jitkellmu dwar il-bidla li raw f'persunitom qabel u wara li ħadu din il-mediċina. Din il-mewġa waslet ukoll f'pajjiżna tant li kienu mijiet li ttaqbu b'din l-injezzjoni biex jonqsu mill-pis. TVM News tkellem mat-tabib Dr. Jan Kirkop dwar ir-riski marbuta ma' din il-mediċina. Qatt ma kellna mediċina illi tgħinek biex titlef il-pis u fl-istess ħin m'għandix effetti oħra ta' ħsara daqshekk fuq il-ġisem. F'dan il-każ din il-mediċina anzi tnaqqaslek ir-riskju ta' attakki tal-qalb, apoplesija, etc. Prescription medication ġifieri tinktibelek mit-tabib, irid isir assessment, hemm ċertu risk factors li jgħidulek jekk wieħed għandu xieħu il-mediċina jew le. Speċifikament għal il-mediċina wieħed jekk ikollu storja ta' kanser tat-thyroid, infjammazzjoni tal-frixa, mart tal-kliewi, ovvjament jekk ġieli ppruvaw għamlitlu ħażin qabel. F'dak il-każ wieħed jingħata l-parir li ma tittieħedx. Jiena fil-prattika tiegħi mmur step oltre ġifieri anke meta jkun hemm storja fil-familja ta' dawn l-affarijiet. Dr. Kirkop sostna li għalkemm din il-mediċina tista' tittieħed mill-età ta' 12 sena l fuq, ikun aktar għaqli li l-piżejjed jitneħħa bl-eżerċizzju fiżiku u jikol ikel bnin u sustanzjuż. Minn studju li ħareġ dan l-aħħar joħroġ li r-rata ta' dimensja hija aktar baxxa fost nies bid-dijabete tat-tieni tip li jieħdu s-semaglutide. Bħala tabib tinkwetani li s-soċjetà sa ċertu punt u dil-pandemija tal-obeżità li għandna qed timbuttana li niġu dipendenti fuq dat tip ta' soluzzjonijiet biex innaqsu l-obeżità. Irid tkun hemm direzzjoni, idejat politiċi biex wieħed jinċentiva aktar l-eżerċizzju, jinċentiva aktar konsum ta' ikel li huwa ta' benefiċċju għalina u fl-istess ħin jiddiżinċentiva ikel li huwa magħruf li jagħmel ħsara l-ġisem għax ikun mimli karboidrati proċessati, ħafna xaħmijiet, ħafna melħ u nafu li huma tad-dannu għas-saħħa tagħna. Dan wassal biex ir-riċerkaturi naqdu mal-manifatturi tal-mediċina biex jaraw jekk din il-mediċina tista' xtajn ukoll lin-nies milquta fi stadju bikri bil-kundizzjoni kifra tal-Alzheimer.